L-għada li l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali MOODY'S għolliet ir-rating ta' Malta għall-ewwel darba fi 11-il sena, il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li b'dan iċ-ċertifikat pożittiv ifisser li issa l-aġenziji kollha tal-kreditu għollew lil Malta il fuq. Qal li dan huwa mertu ta' ħidma koordinata tal-bżulija tal-poplu Malti u tad-deċiżjonijiet li jieħu l-Gvern. Il-Prim Ministru nota li d-deċiżjonijiet tal-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali ikunu bbażati fuq żewġ affarijiet li jaraw kontijiet tal-Gvern b'saħħithom u ekonomija dejjem tikber. F'kull budget li għamilna kemmilna fil-Gvern naqqasna l-income tax. Fl-aħħar 5 budgets żidna l-pensjonijiet. Għamilna żewġ budgets illi fihom ma żidniex taxxa waħda li hija waħda. Jiġifieri kienu żewġ tax-free budgets. U dak minħabba allura li ma jkollokx il-pressjonijiet li qed tikber l-ekonomija u allura l-fatt li qed taqla aktar flus twassal biex tikber l-ekonomija. U l-fatt li tikber l-ekonomija twassal biex taqla iktar flus. Jgħidulu ċirku virtuż. F'intervista fuq One Radio il-Prim Ministru mexxej Laburista qal li b'dan kollu fl-isfond l-aqwa u l-iktar credit rating importanti għalih jibqa' dak tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Jien ċert illi jekk insaqsuhom il-mistoqsija illum qed tgħix aħjar milli kont tgħix taħt il-Gvern ieħor, it-tweġiba ta' ħafna u ħafna nies hija iva. Filwaqt li tkellem dwar it-tħejjiet għal budget tas-sena d-dieħla, Dr. Muscat tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem biex jatira aktar investiment ta' kwalità u ta' reputazzjoni. Huwa importanti ħafna li qatt ma inneħħu għajnejna minn fuq il-ballun li nibqgħu iffukati fuq li inwettqu il-bidliet, inwettqu ir-riformi li nkomplu għaddejjin bil-bidla kbira li dan il-pajjiż għaddej minna li nkomplu nieħdu id-deċiżjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.